Għalxej kollok il-flus u affarijiet. Imma xorta nibqa' ngħidilhom jiċċemplu kemm jifirħu u min jista' jagħti xi ħaġa jagħtiha. Dan kien il-messaġġ ta' ċkejken Katriel Zara waqt li bitbissima fuq wiċċu u b'entużjażmu kbir kien qed iwieġeb it-telefonati ta' donazzjonijiet bris Listrina. Katriel li fl-aħħar ġimgħat bħalli kieku sar sensazzjoni f'pajjiżna tant li jintażel biex jiftaħ Listrina ta' din is-sena, appella lill-poplu Malti biex iċempel u jagħti ftit minn dak li għandu. Bħal kull sena, il-ftuħ ta' din l-akbar maratona ta' ġbir ta' fondi sar mill-ogħla awtoritajiet tal-pajjiż, fosthom il-President ta' Malta Mary Louise Colejro Preca, mill-Prim Ministru Joseph Muscat u mill-kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delija li l-koll appellaw għall-għaqda f'dan il-jum, jum li fi kliemhom huwa sinonimu mal-ġenerożità. Il-President selmet il-memorji ta' Maria Dolores, l-anzjana nieqsa mid-dawl li tat dara għal persuni vulnerabbli waqt li ddeskrivit lil Katriel bħala ispirazzjoni. Il-Prim Ministru Joseph Muscat qal li l-poplu Malti m'għandux bżonn l-appell tal-politiċi biex ikun ġeneruż. Qal li jinsab ċert li għal darb'oħra il-Maltin kollha se juru kemm huwa poplu b'qalb kbira. Fil-fatt f'Ħakkatajn inġabret is-somma ta' 100,000 euro biex imbagħad għal ħabta ta' satejn, jiġifieri satejn wara l-ftuħ, inġabar l-ewwel miljun euro. Iċ-ċkejken Samuel Farrugia li fetaħ l-edizzjoni tal-Listrina tas-sena li għaddiet appellaw koll għall ġenerożità tal-poplu Malti Wawċi bilan li persuni bħalu jsibu spalla għand il-Malta Community Chest Fund. Kif jiena sibt l-għajnuna mill-Listrina, il-poplu Malti jista' jsiba f'qalbu biex jiċċemplu u jgħinu bosta nies li huma fid-diffikultà mela ċemplu ħalli tgħinu. F'din il-maratona li daħlet fil-kalendarju Malti propju l-għada tal-miliet, ħadu sem mal-500 volontier. Ġejna nagħtu sem biex nagħtu daqsxejn għajnuna. Ġejtaw biex nagħti d-donazzjoni tiegħi u ngħin f'din il-kawża ġusta. Għajnuna ħafna u nixtieq li tagħti xi ħaġa lura. Ħassejt li għandi niġi għax għall-kawża ġusta nagħtu ftit mill-ħin tagħna biex ngħinu din il-kawża. Bħalma ġara fi snin riċenti, Listrina kienet animata mit-Tikka Banda. Justin Formosa, wieħed mill-bandisti, spjegalna li din is-sena ħejjew biċċiet osra ta' mużika li kienet tindaq fl-ewwel edizzjonijiet tal-Listrina. Bħala freelancers musicians, inħossu l-bżonn li darba f'sena nagħtu xi ħaġa lill-komunità u Listrina tkun event ta' valur. Intant, delegazzjoni mill-Partit Laburista immexxija mid-Deputat Prim Ministru Chris Fearn kienet ukoll preżenti fl-Listrina waqt li tat donazzjoni ta' 1,000 euro.